Ftit ġimgħat biss il-bogħod mill-ftuħ tal-istaġun tas-sajf, l-ibħra Maltin diġà qed ikunu mfażati bin-nies u anke bid-dgħajjes. Biex tiżdied is-sigurtà fuq il-baħar, il-Ministeru għat-Trasport u Transport Malta ndew kampanja għall-imġieba aktar prudenti fuq il-baħar matul is-sajf. Fost oħrajn il-kampanja tisħaq fuq l-importanza li s-sidien tad-dgħajjes ma jikkonsmawx sustanzi illegali u li jiġu osservati l-limiti tal-veloċità b'mod partikolari qrib il-madwar 50 żona riservati għall-hawn. Il-Ministru Borġ qal li matul is-sena li għaddiet żdiedu b'ammont konsiderevoli l-ispezzjonijiet li laħqu 890 ispezzjoni. Innota kif 590 minnhom, jiġifieri iżjed minn nofs, kien hemm xi tip ta' nuqqas jew inkella ma ġewx segwiti r-regolamenti. F'268 minn dawn il-każi inħarġet kontravenzjoni u fil-bqija tal-każi inħarġet wissija. Din is-sena għalkemm l-istaġun għadu ma bediex, diġà saru 260 spezzjoni, bil-Ministru jesprimi s-sodisfazzjon li minnhom kważi 160 instab li kienu qed jimxu mar-regoli. Il-kampanja ħad tkun qiegħda maqsuma fit-tnejn, aktar edukazzjoni u anke nfurzar lejn dawk li jiksru r-regoli kif intqal is-sena l-oħra ftit aktar minn nofs ispezzjoni tirriżultaw li ma kienx hemm ir-regoli kollha qed jiġu rispettati u dik tinkwetani. Min-naħa l-oħra ħanatu iktar informazzjoni u anke parametri li min qiegħed jom fil-bajjiet popolari li għandna ħalli niżguraw li ż-żewġ partijiet ikunu jistgħu igawdu l-ibħra li joffri s-sajf Malti bl-aħjar mod possibbli u jekk Alla jrid mingħajr inċidenti. Il-Ministru temm jgħid li sfortunatament hawn min għadu ma jagħtix l-importanza li hemm bżonn lill-baħar u esprima l-fehma dwar il-bżonn li noqorbu għal aktar dixxilpina daqs li kieku wieħed qiegħed fit-triq.